membri fil-qalba tal-assoċjazzjoni. Hekk jieti wieħed il-kandidat għal karika tal-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol u l-President tal-Klabb ta' Santa Lucia FC, Robert Micallef. Fit-tnedija tal-kampanja tiegħu, Micallef spjega li dejjem kellu l-ħolma li jkontesta din il-pożizzjoni tant prestiġjuża fil-futbol lokali, fejn qal li ħassi kellu jagħmel dan il-pass iktar minn qatt qabel għaliex skontu wasal iż-żmien li jkun hemm bidla. Konferenza mal-ġurnalisti, Micallef spjega l-viżjoni tiegħu fejn qal dawn l-idejat se jitwettqu permezz għall-membri kollha li jagħmlu parti mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol, fosthom is-supporters, il-klabs u diversi volontiera li jsawlu il-futbol Malti. Wasal iż-żmien biex isir bidla. Għandna bżonn nagħtu lura l-assoċjazzjoni lil membri tagħna, għandna bżonn naħdmu id fit magħhom, għandna bżonn nikkreaw motivazzjoni ġdida u propju l-programm tiegħi huwa bbażat fuq hekk li flimkien nagħtu u naħdmu biex nollu il-futbol Malti fuq il-livell li jmiss. Waħda mill-proposti li għandu Micallef hija diskussjoni ma' l-stakeholders kollha fosthom il-clubs, il-coaches u l-players dwar il-possibilità ta' tim ta' taħt 19 sena li jkun jista' jipparteċipa fiċ-Challenge League kontra timijiet l-oħra biex ikunu jistgħu jġibu l-esperjenza tal-logħob f'turnew kompetittiv. Dwar it-tim nazzjonali ta' Malta, Micallef spjega li impenjat li jimplementa pjan strateġiku ffukat fuq it-titjib fil-pożizzjoni tat-tim fih dan il-klassifika tal-FIFA. Hawn spjega li dan il-pjan jinvolvi analiżi bil-reqqa, viżjoni fit-tul u strateġija sostenibbli mirata lejn il-progress li se jitkejjel ma' żmien. Fuq l-infrastruttura tal-futbol, Micallef spjega li l-idea tiegħu hija li jsir investiment fil-grounds li hemm bħalissa sabiex ikunu jistgħu jintlabu logħob tal-kampjonati kollha. Intant, is-sitt filgħodu ġew mqasma l-pagamenti ta' solidarjetà tal-UEFA lin-nurseries. F'attività li fiha ħadu sehem 320 tifel u tifla minn 33 nurseries, il-President tal-FA Maltija Bjorn Vassallo qal li dan l-avveniment jenfasizza l-importanza li jsir investiment fiż-żgħażagħ biex ikomplu jiżviluppaw b'mod għaqli fil-karattru b'mod parallel mal-edukazzjoni u tkabbir tagħhom fil-futbol. Min-naħa tiegħu, il-President Onorarju u l-Fundatur tal-Youth FA, Father Hilary tal-Referro, spjega li jixtieq li dawn it-tfal kollha jesperjenzaw il-ferħ permezz tal-passjoni tagħhom lejn il-logħba tal-ballun.